Indulġenza. Ġieli smajna l-kelma indulġenza. Forsi rajnija miktuba f'xi niċċa taħt xi statwa fit-toroq tagħna. Jew ġieli rajna l-kelma miktuba fuq xi santa. Imma x'inhi indulġenza eżattament? Jew x'inhuma l-indulġenzi? Ejjew morru pass lura. Ejjew ma ninsewx li Alla jaħfer id-dnubiet tagħna l-insara permezz tas-sagrament tal-qrar. Mela, il-bniedem niedem li jersaq għas-sagrament tal-qrar, jiġifieri sagrament tal-penitenza u r-rikonċiljazzjoni, huwa maħfur minn Alla. Però fil-bniedem jibqa' l-effetti ta' dnub. Issa il-Knisja li tieħu mit-teżor tal-merti ta' Kristu. It-teżor tal-merti li huwa kiseb permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħu. Il-Knisja tapplika dawn il-merti ta' Ġesu biex in-nisrani diġà maħfur jitnaddaf mill-effetti ta' dnub. Ħalli nġib eżempju sempliċi biex tifhmuni. Nagħmlu mod jiena inkun qiegħed id-dar, inkun qiegħed noħroġ il-friket u sħiken bil-kexxun biex nieklu u biżball naqta' subajja u joħroġ id-demm. Il-ġerħa tagħlaq. Tfieq. Dik qisha il-maħfra. Hemm il-fejqan, però dik il-ġerħa tibqa' tidher. Dak huwa mela l-effett ta' dak l-inċident li kelli. Issa, fil-waqt li is-sagrament tal-qrar mela jaħfer id-dnub u bħalma qed użajda l-eżempju kelli ġerħa, ħareġ id-demm u dan u din għalqet mela jiena nfejjaq. Però baqa' is-sinjal ta' dik il-ġerħa li ma jmurx. L-indulġenza hija dik il-għajnuna speċjali, dik il-grazzja li Alla jagħti lilna l-bnedmin biex mhux biss ikunu maħfurin id-dnubiet tagħna, għax dawk diġà nħaffru bis-sagrament tal-qrar, imma l-effetti tagħhom. Issa, meta nisimgħu il-kelma indulġenza, il-kelma indulġenza ġifieri hija marbuta wkoll ma' ċerti żminijiet partikolari. Ngħidu aħna, il-Papa meta jagħti il-barka il-benedizzjoni urbi et orbi nhar il-miliet, jew nhar lejt il-kbir, jew dakinhar li jkun magħżul bħala Papa, dik il-benedizzjoni għandha marbuta magħha l-indulġenza plenarja tissejjaħ. Jiġifieri dak li jkun allura nħaffru l-dnubietu, ħasen fil-quddiesa f'dawk il-ġranet, qal it-talba tal-missierna, talab il-kredu u talab skont il-femmit tal-Papa, allura jirċievi allura mhux il-maħfra, għax il-maħfra diġà ikun irċivija bis-sagrament tal-qrar, imma l-effetti ta' dnubiet fil-ħajja tagħna li jibqgħu bħal teba' jiġu imneħħija permezz tal-indulġenza. Ħansemmi eżempju ieħor ta' indulġenza li ftit jafu bih, meta saċerdot ġdid jiċċelebra l-ewwel quddiesa solenni tiegħu. Meta huwa jiġi biex jagħti l-barka fit-tmiem il-quddiesa, ma' dik il-barka, ma' dik il-benedizzjoni hemm marbuta wkoll indulġenza plenarja. Hemm ukoll indulġenza forsi ma tantx magħrufa ħafna imma li wieħed jista' jirċivija kull sena bejn l-ewwel ta' Awwissu u 2 ta' Awwissu. Tissejjaħ l-indulġenza tal-Porzjunkola. Porzjunkola huwa dak il-post fejn miet San Franġisk, dik il-kappella li madwarha hemm mibnija bażilika ta' Santa Marija tal-Anġli ġewwa Assisi, imma hemm dik il-kappella żgħira fejn miet San Franġisk. U ħafna sekli ilu kien hemm wieħed mill-papijiet li kien ta' indulġenza tal-Porzjunkola, ġifieri kull min bejn l-ewwel ta' Awwissu u 2 ta' Awwissu imur iżur Knisja Franġiskana jew inkella parroċċa jista' jirbaħ l-indulġenza plenarja, ġifieri sħiħa, skont dawn il-kundizzjonijiet li semmejt qabel li wieħed
li wieħed jitqarben, jitlob it-talba tal-missierna, jitlob il-kredu, jitlob skont il-femiet tal-Papa. L-indulġenzi li aħna nistgħu nirċievu jew nakkwistaw ġvera dejjem da mhux qisek inti mort f'ħanut u xtrajt xi ħaġa għax l-indulġenzja ma jinxtrawx. Imma l-indulġenzja turi hija parti wkoll mill-mixja tal-fidi li qed jagħmel in-nisrani u allura Alla li huwa indulġenti magħna li isawwa fuqna l-maħfra tiegħu mela mhux biss jaħfrinna permezz tas-sagrament tal-qrar imma wkoll ineħħi minna l-effetti ta' dnub li fil-każ normali ġvera jitnatfu billi aħna ngħaddu minn dak l-istat li nsejħulu purgatorju. U għalhekk l-indulġenzi aħna nistgħu nakkwistawhom. Il-kelma nakkwistom mhix il-kelma eżatta, nistgħu nirċivuhom forsi kelma aħjar. Kemm għalina nfusna. Imma kien nistgħu napplikawhom għal ħaddieħor, napplikawhom għal mejtin dawk li jinsabu fl-istat tal-purgatorju. U fil-fatt indulġenza oħra li tista' tiġi applikata għal mejtin hija dik marbuta mal-ewwel ġranet ta' Novembru. Li wieħed mhux biss mhux biss wieħed jitqarben, mhux biss jgħid dak it-talb li semmejt qabel imma wkoll iżur ċimiterju. L-indulġenzi huma marbutin ukoll mas-sena mqazza ġieli kellna xi sena mqazza jew xi ġublew bħalma kellna l-ġublew tal-ħniena. U il-papiet tant għamluha faċli li wieħed jirċievi din l-indulġenza li m'hemmx għalfejn pereżempju joqgħod jinqala minn daru x'ħadd marid pereżempju jew anzjan li ma jistax joħroġ, jista' wkoll jirbaħ l-indulġenza mistodda tal-mart jew billi jagħmel dak it-talb li aħna semmejna u anke iqer u jitqarben. Fi il-Knisja li hija l-ġisem ta' Kristu tagħmel minn kollox biex in-nisrani ikun jista' jirċievi u jduq il-ħnina ta' Alla b'ħafna modi u l-indulġenzi huma mod ieħor kif dan jista' jsir.